قبل غنى على النيل غنى. الحت الطيب والشوتر الطيب الكل هتكلت حفنا الحت مكين نتخنزر نتمايا شوتر وبروغرام تياك داس كم موتانا عليك إباتنا كلو نتعارا بايليك وتشتق لنا مش عجل دوارو Proset, proset. Kull nar taħat ukoll flokki konna temi differenti naqbdu ma' ħaġa waħda, ma' waħda ħanaqdullhom maqtates. Kemm huma ħelwin jien għandi qatt tusmina u nsellimlu. Bobby, Bobby, nsellimlek. Imma l-qtates x'għed jiġrilhom! Minħabba li qed nibnu, mhux qed ikollhom fejn morruqu jistrieħu fit-torqu. U sfortunatament qed jitilfu l-habitat tagħhom. Però fortunatament jeżistu nies li l-dawl ta' se jiġru barra jgħinuhom ituhom jieklu daw l-affarijiet. U jiena propjament mor daqsxejn ta' vesta, mill-vesta, mort nara dan il-kajjik ħelu l-hemm ma saxlu. Mela din ħareġ biha Jeffrey, ngħidulu l-kamis. Aħna parti minn mill-laqda ma' Sexlock Heritage, bħal-laqda dejjem provajna insibu wisi għal dajas tradizzjonali. Fil-fatt kien kajjek ta' ħuh, kien qed jitkisser ħabba x-xemx. L-ispirazzjoni ġietu fejn joqgħodu kienu qed jibnu, kien hemm kolonja ta' qtates daqsix, u kienet imur jimxi hemm u filgħaxija kienet jara il-tates jaħasra fil-axija, bazzikament kessirni l-om id-dar taħħom. ħan prova naqilbu f-Cats House, kellem il-kunsir, ġab xie ftit fond ta' materja l-użeba. Tinizzelaw is fil-axawa u kolonja oħra ta' tates si tiħu xsibom il-ħabiba tagħna, Natasha. Kull medru kif maħħom da' tates? Kull fil-ħodu u kal-fil-axija. Fil-ħodu f-xil l-erba u nafsa fil-ħodu. Fil-axija f-sabba ta' fil-axija. Palissa għandi xie 60 żgur. Għandi bej 150 meta jura fix-xar. Bħala gwidi qed isemmuh Cats Village palissa. Prost, prost ix-xlukkajri mhux għall-ħud biex tanka qtates. Issa, skont sħarriġ, interessanti li tkunu tafu li jekk ikollok qattus ikollok inqas ċans li tikattak ta' qalb. Really? Kon studju li sar, jekk insejt ta' qattus, dan jista' jkun assoċjat ma' riskju inqas ta' attakki tal-qalb u mard kardiovaskulari. Fil-fatt riċerka wriet li jekk insejt ta' annimal domestiku, inkluż il-tates, dan jista' jwassal il diversi benefiċċji fis-saħħa, bħal pereżempju tnaqqis fl-istress u fl-ansjetà, li huma fatturi li jistgħu jikkontribwixxu għal problemi tal-qalb. Qed tara jiena u inti t-nejn għandna inqas ċans ta' attakk ta' qalb għax qed ngħid li aħna għandna l-pussi. Toqgħod tgħidu. Dili tajjar hekk ħadd pussi. Minn fejn ġejja? Jiena Kat u peress li qed nitkellmu fuq il-pussi, in-nies jafu x'inhu pussi. Miaj! Inti taf x'inhu pussi? Ija. U tieħu għalik jekk ngħidlek pussi. Jien. Le. Taf x'inhu pussi? U żgur li naf x'inhu. U jekk xi ħadd jgħidlek pussi tieħu għalik. Niskont minn ikom? Jien. Le ta. Libsent bħalissa. U jekk xi ħadd jgħidlek pussi tieħu għalik. Le. X'għanet? X'għanet? Jekk xi ħadd jgħidlek pussi. Aha. Jittieħu għalik. Le. Taf x'inhu pussi. Ma taf x'inhu pussi. U jekk xi ħadd jgħidlek pussi, tieħu għalik. Qasha tikosta. Attawsu. Jgħidlek pussi, tieħu għalik. Naffendjom. Pussi jista' jfisser ħafna affarijiet, jista' jkun attus bħali. L-Ingliżi jfissru għall-vaġina bħala pussi u tista' tajjar pussi lil xi ħadd li jibża minn dellu. Prosa kett intaf x'inhu pussi. Il-balluta kellhom problema bil-ġrieden. Ħa naraw jekk il-qtates għandu xi sitwazzjoni jew ċemm il-ġrieden. Vera ġewwa l-balluta hawn infestazzjoni ta' ġrieden. Jien ma nafx imma ġibt tiegħi. Thank you.
my red. Touch it, touch it, touch it, touch it. Sorry, I thought you saw me. Have you seen any rats here? No. Have you seen any rats here? Because people are reporting that an infestation of rats. Have you seen? It happens. No. We haven't seen them yet. You haven't seen, but you have seen mine, son. Thank you, my friend. Thank you. Ina dride na unik maraik imal Jordan ti airaw. Shfiq, shfiq, udak kin shooter talon. Tawa da nibdow jema siyara shooter. Ciao.